Merħba mill-isbaħ lill Prim Ministru miż-żgħażagħ ħawċin fis-Sixth Form Ser Michelangelo fir-Rabat fejn l-istudenti laqgħu b'entużjażmu lil Lorenz Gonzi waqt żjara li huwa għamel fl-iskola tagħhom. Il-Prim Ministru qatta ħin twil jitkellem maż-żgħażagħ fil-kantin fejn mhux biss sema' l-kummenti tagħhom dwar l-istudji li qed jagħmlu iżda anke dak li jaħsbu dwar il-proposti elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U iż-żgħażagħ min-naħa tagħhom tassew apprezzaw dan il-ġest tal-Prim Ministru. Kienet opportunità sabiħa ħafna, l-istudenti li qewh mill-aħjar li setew. Aħna ridna ngħidulu grazzi ta' dak kollu li qed jagħmel magħna. Naħseb kitkellem lill-istudenti kollha hawnhekk mawx wieħed li jgħidek ismijiet imbagħad m'iniex komdu. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, il-fatt li u stess hawnhekk jitkellem magħna kienet esperjenza sabiħa. Saqsejni kellna ċans li nistaqsuh il-mistoqsijiet tagħna. Wara kollox irrispondina f'diparti tajjeb ħafna. Nirringrazzja lill Prim Ministru għax jagħmel ħafna affarijiet għalina l-Awċin speċjalment jagħtina l-istipendji, il-Ministeru għal-Għawdex li jagħtina wkoll ammont sostanzjali li jenna sabiex inkomplu fl-istudji tagħna. Il-Prim Ministru daħal ġol-iskola tagħna u tagħna l-proposti, ġeb proposti konkreti. Għandna l-istipendji, għandna l-Smart Card, dak huma vera importanti. F'din is-Sixth Form jattendu 550 student u studenta li jirċievu l-istipendju. Bil-Prim Ministru jgħid li dan hu investiment dirett fl-istudenti. Huwa ħabbar ukoll li l-Gvern se jkompli investi fis-Sixth Form f'Għawdex, partikolarment f'laboratorji ġodda. Il-Gvern għandu fil-priorità tiegħu issa l-proġett illi jinvesti mhux biss fl-upgrading ta' parti minn dal-bini li għandnaw b'investiment illi itella il-faċilitajiet li aħna għandna, imma anki billi sa nibnu parti mill-ġdid, blokka ġdida li sa tipprovdi laboratorji issa ġodda kemm għal dak li għandu x'jaqsam mal-sciences kif ukoll għall-computers. Waqt din iż-żjara, il-Prim Ministru ġie ppreżentat ukoll pittura astratta li tirrappreżenta l-għoti tal-indipendenza lil George Borjolovier.